project Prism li qed nippruvaw nagħmlu huwa network ultra sekur midwar Malta u Għawdex li juża t-teknoloġija kwantistika ġdida. Huwa proġett ambizzjuż li għandet li fih qed nibnu network nazzjonali bbażat fuq il-mekanika kwantistika li jagħti sigurtà differenti ħafna mis-sistemi li hemm illum. Qiegħda taspira li anki tbiddel b'mod importanti il-mod ta' kif tikkomunika b'maniera sigura. Li għal ċerta infrastruttura u applikazzjoni oħrajn tista' tkun kritika ħafna. Hawnhekk bdejna l-video call software fejn kien hemm il-video call bejn ir-rettur u s-surmontanaru mill-Melita. Però l-idea hija li dak kollu li għandu bżonn ċerta sigurtà jista' jinbena fuq is-sistema li aħna qed niżviluppa. Estremament ferħan li għandna nistanna l-inġiniera u xjenzjati tal-Università li qegħdin jipparteċipaw u jagħmlu possibbli dan l-iżvilupp.